Studju kkommissjonat mill-Kummissjoni Ewropea li sar fost is-27 stat tal-Unjoni Ewropea kif ukoll fil-Kroazja, l-Iżlanda, n-Norveġja u t-Turkija joħroġ fatti dwar kif it-teknoloġija tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni qed titħaddem fil-qasam edukattiv. Il-għan ta' dan l-istħarriġ huwa biex ikun analizzat l-użu, l-aċċess u l-attitudni tal-istudenti u l-għalliema fil-qasam tal-ICT u jekk dawn mhumiex konformi mal-miri stabbiliti tal-Aġenda Diġitali Ewropea u l-Aġenda 2020. Ir-riżultati ta' dan l-istħarriġ jindikaw li minn fost studenti ta' 12 sena, ħafna mill-istudenti Ewropej jinsabu fi skejjel li jipprovdu sapport qawwi għall-għalliema li jużaw il-mezzi teknoloġiċi u li għandhom għalliema konfidenti fl-użu ta' dawn il-mezzi kemm fid-dar u anke l-iskola. Malta hija fost dawn il-pajjiżi. Mill-aħħar rapport li kien sar fl-2006 jidher li sar progress sostanzjali f'dawk li huma faċilitajiet teknoloġiċi fl-iskejjel, aċċess għall-internet kif ukoll il-livell ta' konfidenza li qed ikollhom l-għalliema biex jużaw dawn il-mezzi fit-tagħlim. Iżda minkejja dan ir-rapport jitkellem ukoll dwar riżultati li qed iqanqlu tħassib. Jidher fil-fatt li l-użu tal-ICT baqa' kważi fl-istess livell mill-2006 sal-lum u għad hemm studenti li fl-aħħar sena tal-iskola baqgħu ma użawx il-kompjuter fil-klassi. Barra minn hekk għad hemm ħafna xi jsir biex ikun assigurati li l-użu tal-informatika jidħol fir-rutina regolari fl-iskejjel u fit-tagħlim. L-istħarriġ jgħid li f'bosta pajjiżi aktar minn 80% taż-żgħażagħ ta' 15-il sena jużaw ta' spiss il-kompjuter id-dar iżda l-maġġoranza tagħhom ma jużawx fl-iskola. Fattur pożittiv li ħareġ minn dan l-istħarriġ huwa l-iżvilupp li qed isir f'dak li huwa magħruf bħala l-Virtual Learning Environment, fejn minn barra l-għalliem u l-istudenti jkunu involuti wkoll il-ġenituri fil-proċess edukattiv. B'dan il-mod tinħoloq l-opportunità sabiex it-tagħlim jibqa' għaddej barra l-klassijiet tal-iskola.